L-arti hija xi ħaġa interattiva. Loġġa live, appuntu taħt il-loġoġ ta' Teatru Rjal, iċ-ċelebrazzjoni tal-espressjoni ta' dak il-mument. Persuni għaddejjin minn maġempi Teatru Rjal f'South Street jistgħu jużaw din l-istruttura u joħolqu d-disinji li jixtiequ. L-istruttura hi xogħol tal-kumpanija ta' periti Archie Plus ikkommissjonat minn Pjazza Teatru Rjal. Tkellimna ma' Theo Kakija, Junior Architect li ħadem fuq Loġġa Live, u propju dak il-ħin kien hemm koppja barranin li kienu qed joħolqu d-disin li xtaqu. Le, bażikament qiegħda hemm biex jilagħbu magħha n-nies ġifieri biex jibdluha u l-fokus hu li niffukaw fuq is-sabiħ tal-live speċi li xi ħaġa dejjem tinbidel u dejjem tevolvi u bekk tkun tista' għandha bidu u għandha tmiem. Theo Kakija spjega li l-assoċjazzjoni bejn l-istruttura Loġġa Live u Teatru Rjal il apprezzament ta' kull forma ta' espressjoni umana. Loġġa Live se tkun ma' Teatru Rjal għal ġimgħat li ġejjin.